Ejja nistaqsu lil poplu jekk hux qed naħlu l-flus billi ninvestu fl-infrastruttura u t-toroq tal-pajjiż. Hekk saħaq il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika fil-Fgura. U din folla kbira li ħonqod vjal il-Kottonera, il-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat kellem dwar id-differenza kbira li l-poplu jista' jara waqt id-dibattitu bejn iż-żewġ mexxejja fuq ix-xandir nazzjonali. Spjega kif skont Dr. Adrian Delija, il-Gvern qed jaħli l-flus billi vvota 700 miljun euro biex jirranġa t-toroq kollha tal-pajjiż fuq medda ta' 7 snin. Il-Prim Ministru ta' wkoll argumenti mimlija kontradizzjonijiet li titressa il-qoddim l-oppożizzjoni ta' Adrian Delija. Spjega kif fil-waqt Delija jimbotta ħsieb li l-Partit Nazzjonalista jħaddan l-ideal Ewropew imbagħad ma jemminx fi prinċipju kardinali tal-Unjoni Ewropea tal-libertà tal-moviment tan-nies. Fuq naħa jgħid li hu Ewropew imbagħad huwa kontra l-barranin li 7 minn kull 10 minnhom li qed jaħdmu f'pajjiżna ġejjin minn stati membri għal Dr. Muscat. Fost iċ-ċabċib u l-merħba sabiħa li ngħata l-Prim Ministru fil-Fgura, Joseph Muscat saħaq li huwa jmexxi il-moviment tax-xogħol. Il-Prim Ministru fakkar li huwa ma jiddejjaq xejn li nhar is-sibt li ġej imur quddiem il-poplu biex joqgħod l-verdett tagħhom. Spjega kif il-viżjoni tiegħu kulħadd jaf x'inhi u għalhekk l-għażla hija bejn Joseph Muscat u Adrian Delija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.